MNGO. Li dana il-gvern jikkonfiska l-items jew inkella dawk kollha li huma li ġejjin mill-mafja u jdawwarhom fil-ġlieda kontra l-mafja. U dan qegħdin ġod il-warehouse qed jagħtina lecture dat jispjegalna tgħidin nisma' hekk hawn restorant eżempju. Il-pizza, l-aġina, it-salza, it-tqiq. Dak huwa kollu konfiskat minn kriminalità organizzata u l-flus li naqalaw inrodduhom fil-ġlieda kontra il-mafja. Il-kunċetti għatek ta' dil-NGO. U dan qed jgħidin nisma' ma taħsbux. Kien 40 student mill-Asja, mill-Afrika, mill-Ewropa, mid-dinja kollha. Ara ma taħsbux illi il-tax havens qegħdin barra mill-Ewropa u l-kriminalità organizzata, l-mafja teżisti biss fl-Italja. Ħanatu eżempju b'Malta. U kif għalek, niftakara, kienet kisra lija, kienet fis-sena 2018 u 2019 naħseb għamilta, u dejjem bagħti bihom. Kienet vera viċin ta' Defni. U niftakar kif għalek tara sħabek li inti Xek daru fuq daw. iduru, pum, bozza Malta. Aħna Maltin isna taf kif protective ta' pajjiżna. Jiena qomt. Isma' ma taħsibx li l-Maltin kollha hekk, ġifieri tiġi tagħtina one tax haven maħniex għax id-deroga mill-Unjoni Ewropea aħna nnegozjajniha u l-Unjoni Ewropea aċċettata. One. Tax haven maħniex għax kif urejtek l-ewwel min irid jaħrab mit-taxxi immur jagħmilhom il-Panama. All right? Ġifieri li qed ngħid huwa dak il-ħin tħossok istrina mal-fejn da tefa' daddel fuq Malta. Mela, tlaqna?